Eżis semmija nilqakom għal programm ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum ħanitkellmu fuq Sura. Sura kienet esibizzjoni ta' xbijat ta' Glenn Kalleja u Lori Sauer li tellat spazju kreattiv, il-Belt Valletta, bħala esibizzjoni tal-arti kurata minn Elise Tonna. Iżda mhux biss. Fidi għandi l-ktib li jiġbor il-kitbiet ta' Klera Zoppardi li użat l-esibizzjoni bħala materja prima ta' ispirazzjoni għal-kitbiet tagħha. U xekk. Glenn, ħanibda bik. Inti kont il-moħ wara dan kollu tajdilna ftit kif nibtet l-idea u forsi kif intqajt ma' l-artista Lori? Bonġa, xejra xellu grazzi tal-istadina. Diffiċli biex tgħid il-moħħ wara kollox. Forsi kont xi ftit katalista iva, ma l-moħħ wara kollox żgur li le. Biss id-disin u l-responsabiltajiet tal-wirja kienu kompletament fidejn Elise, ħafna mir-responsabiltajiet tal-ktieb waqgħu f'ħoġor Claire li mhux biss kitbet imma kontribwixxiet b'modi differenti għall-iżvilupp tal-ktieb ukoll, ġifieri żgur mhux il-moħħ wara kollox, katalist xi ftit jew iva. Li huwa rwol li nħobb in any case. Lori ntqajt magħha bħala l-għalliema tiegħi tal-legatorija tal-kotba u għal diversi snin issa żammejna dan it-tip ta' relazzjoni, dan it-tip ta' kuntatt bħala jiena l-istudent tagħha. Xi punt fir-relazzjoni tagħna darba kont għandha u konna qed nitkellmu dwar kollaborazzjoni li hemm mid-dinja tal-kotba. U b'xi mod faqset din l-idea li naħdmu fuq tal-figuri li b'xi mod jew ieħor jirriflettu l-anatomija umana, jew l-anatomija ta' annimali, jew anatomiji immaġinarji oħrajn. U bdejna nitkellmu dwar dal-fenomenu li toħloq daġbijat, dal-figuri, jew figurini. Fl-aħħar mill-aħħar mbagħad imxejna lejn l-ewwel fażi ta' tal-proġett li kien jisimha Kien, fejn essenzjalment ħloqna set ta' pupi flimkien, set ta' pupi li kienu minn materjali differenti. Lori bdiet miexja lejn materjali pjuttost sammi, pjuttost ma jitxalqux fil-waqt li jiena kont qed naħdem biċraret u allura mill-pupi tiegħi kompletament jitxalqu u jibdlu l-forma l-ħin kollu ma' kull darba li jibdlu posthom jibdlu l-forma essenzjalment. Elise, ħadd gost naqra l-introduzzjoni tal-ktieb fejn inti ktibt li kont il-gwardjana tal-pupi. Kif qassamt ix-xogħol? X'elementi kien hemm li ħassejt trid tagħti priorità iktar mill-oħrajn forsi? Bonġa Rachel, thank you ta' din. Gwardjana hija kelma naħseb adattata minħabba il-proċess li għadda minnu il-proġett. Mela, tajjeb ninsemmu għax anka forsi tgħinna aktar quddiem anka fl-iżvilupp tal-ktieb li kemm jiena u kemm Claire konna parti mill-proċess ta' dan il-proġett anka minn meta kien jismu Kien, minn vera bidu, ġifieri nafu kif svolġew il-pupi, nafu kif bdew jiġu żviluppati l-idejat, nafu konna hemm xi ftit mill-konverzazzjonijiet ta' bejn Glenn u Lori. Ġifieri daw kollha għenu sabiex aħna ikollna idea ċara ta' il-fejn miex il-proġett, il-fejn mixin il-pupi, kif qed jiżviluppaw, etc. Għalhekk insejjaħ li l-nifsi gwardjana anke fil-kuntest tal-wirja li saret spazju kreattiv. Kemm Glenn u kemm Lori fdaw il-pupi f'idejja u bażikament avolja kien hemm ħafna diskussjonijiet, ġifieri kollox sar b'mod kollaborattiv. Anke saħansitra Claire kienet involuta fid-diskussjonijiet relatati mal-wirja. Ġifieri dan kien qisu prinċipju li żammejna tul il-proċess kollu.
Glenn u Lori f'daw, il-pupi għallu tipo għedna okej, mela xħajġri fil-kontest tal-post u l-spazju li jem spazju kreativ. U hemmhekk isni bdejt niżviluppa esperjenza, għax dejjem xtaqnija tkun esperjenza, anka l-fatt li qed xtaqna li n-nies jikkomunikaw, li n-nies jersqu fiċin, li jesperjenzaw anka forsi l-emozzjonijiet li kienu qed jitrasmettu l-pupi ġħajjin. F'wara kollox il-konċett tal-proġett huwa kollu li Glenn u Lori xtaqu li jikkreaw pupi li ikunu fi xbija ta' karattri, ta' persuni, mhux neċessarjament persuni, ġifieri dan kollu kien importanti u dan ukoll żvolġa fil-mod ta' kif ġiet iddiżinjata wkoll il-wirja. Ġifieri il-wirja ġiet iddiżinjata anke minħabba l-fatt li kien hemm dawn id-diskussjonijiet, allura konna nafu kemm jiena u anke Claire, konna nafu minn fejn ġejjin il-pupi, minn fejn bdew. Allura dawn għenu ħafna anke biex jiġu trasmessi fid-diżinn tal-wirja li ovvjament kienet importanti ħafna. Claire, użajtu studio Solipsis, qed nara l-Glenn bħalissa minn hemm fejn qed nagħmlu dan recording. Biex tinedu dan il-ktieb, rajtu spjegajtilna ftit mill-istejjer tiegħek u tal-pupi. Ejdilna ftit dwar dawn il-poeżiji tant prezzjużi tiegħek jekk jogħġbok. Mela le, Rachel, imma qabel il-wieġbek nixtieq jekk naqbad ftit ma dak ukoll li qalet Elise, għax Elise qalet gwardjana u forsi anka jiena xi ftit jowis kont qed inħares dawn il-pupi għax ġew fdati lili. Imma Elise spjegat ukoll kif aħna dejjem konna f'dan il-proċess li huwa minnu. Imma mbagħad hemm differenza kbira li waqt il-kitba ħadd ma kien miegħi. Għax il-kitba hija verament qatt solitarju, ġifieri kont qed nikteb. U Glenn u Elise u Lori kienu assolutament flama u ma kellhomx laqqas li kien idea ta' x'jista' joħroġ jew x'ħajoħroġ. Qabel ma raw kważi l-ġabra sħiħa biex ngħidlek. Minkejja li lil Glenn forsi l-iktar mankax Glenn mhux għax il-ħall primarju tal-proġett, għax-xorta naraħ bħala hekk, mhux għax l-moħħ ta' wara l-proġett. Imma anke Glenn kien ħafna drabi l-editur tiegħi wkoll, ġifieri u dejjem niddiskutu l-kitba flimkien. Ġifieri il-pupi saru fl-istudio mela biex niġi anke għall-mistoqsija tiegħek u għalihom u naħseb anke Glenn jista' jwieġeb iktar minni dwardi ma kienx għad solitarju, fis-sens jiena kont ħafna drabi ma' Glenn qed jagħmel il-pupi u anke ma' Lori għamlet ġimgħa Malta u aħna konna hemmhekk u daw kienu qed jaħdmu flimkien. Mentri l-kitba tirrikjedi ħafna iktar spazju biex ngħidlek ta' waħdi. Imbagħad il-tnedija saret fl-istudio appuntu għaliex dawn il-pupi saru fil-maġġor parti tagħhom saru hemmhekk. Issa, għaliex huma daqstant prezzjużi. Prezzjużi għaliex l-ewwel nett jiena ma tantx ktibt poeżiji f'ħajti, anzi kważi nista' ngħid li ftit li xejn u dawn il-biċċiet ta' arti għanqlu fija emozzjonijiet li irnexxieli nitrasformhom f'poeżija. Forsi kieku ma kienux huma ma kontx nasal għal dan il-ġenru jew din it-tip ta' kitba. Anka mhux poeżiji biss imma anke l-istejjer ukoll huma differenti minn dak li nikteb is-soltu jiena u mbagħad hemm biċċiet li kważi la huma stejjer qas huma poeżija jew huma storja u poezija f'daqqa, jew ma biss punti, jew ma biss notamenti. Isu dan ħareġ kollu minn dan il-proċess anka tal-pupi. Importanti wkoll, jew forsi xi ħaġa oħra ħanajdek differenti milli għamilt jiena milli dak li semmit Elise, għax Elise dejjem semmit il-fatt li kienet il-gwardjana tagħhom. Jiena tlaqt minn ħsieb ta' Baudelaire f'waħda mill-essays tiegħu dwar il-ġugarelli.
U Baudelaire jgħid li tfal meta jilabu bil-pupi, uħut minnhom li joftquhom il-pupi, jkunu jridu jsibu r-ruħ tal-pupu, tal-ġugarel tagħhom. U jiena dak li provajt nagħmel b'dawn il-pupi mhux letteralment, imma metaforikament, naturalment, hekk vera provajt noftoq, sewwax bi kważi nkissirhom, noftoqhom biex nidħol fil-ruħ tagħhom u nara permezz ta' hekk inkun anke nidħol fija innifsi fl-iktar momenti forsi intimi tiegħi miegħi u hekk ħarġu daw il-kitbiet. Ħallejtni bla kliem, Claire, qed niftakar it-tnedija meta kont attendejt u bla kliem. Imma Glenn, għajdinna naqaxinu Studio Solipsis, semmitu Claire, jgħat fiħinti, morna t-nedija, forsi jassemmija li semaw biħiz daqat ma marru. Xinu Studio Solipsis? Studio Solipsis huwa primarjament l-ispazju nejn għal dawn l-aħħar snin ħdimna jiena u Ġolo Kassar. Serva wkoll bħala d-dar ta' Fondazzjoni Hela u serva wkoll bħala d-dar ta' Inizjament. Ġifieri bħala spazju huwa spazju ta' xogħol, huwa spazju fejn ukoll jiltaqgħu nies minn oqsma setturi li jiltaqgħu imma fl-istess ħin huma xi ftit jew definiti għal-jum. Huwa spazju fejn qasmu l-idejat, fejn isiru avvenimenti u fejn ikun hemm opportunitajiet fejn xogħlijiet bħal dal-ktib ta' sura jistgħu jiltaqgħu għall-ewwel darba mal-udjenzi tagħhom. Dik għalina hija bħala Studio Solipsis hija vera importanti li spazju li mhuwiex fiċ-ċentru politiku jew kulturali ta' Malta li mhux il-belt, jiġifieri, iservi bħala punt ta' fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu. Essenzjalment. Grazzi, Glenn. Elise, xtaqt nistaqsik aktar fuq il-kunċett ta' sura fejn jidħlu l-istereotipi, il-komunitajiet. Ukoll xtaqt ngħid li eżempju fl-esibizzjoni kien hemm il-poeżiji ta' Claire u kien hemm ukoll xi artist li jaħdem bil-mużika, xina niftakar l-esperjenza tiegħi malli dħalt din l-esibizzjoni, kważi nħossni haunted bl-element mużikali u bir-ruħ ta' dawn il-pupi niftakar xenarju minnhom. Tgħid li naqra iktar fuq il-kunċett ta' sura? Mela, il-konċett ta' sura as such beda il-konċett innifsu kompla ma' dak li kienu bnow Glenn u Lori para parti mill proġett kien. Però li ġara fil-kontest tal-proġett sura li tajjeb li nsemmu li kemm sura u kemm kienu proġetti finanzjati mill-Konsill għall-Arti. Sura tipo bħala wirja mela ingħataw il-pupi fidejja, nista' nsemmi wkoll li kien hemm ħafna iktar pupi li ġew ikkreati minn Glenn u minn Lori, però ovvjament tal-wirja kellha tingħaqad narrattiva skont l-ispazju. Il-wirja kienet magħmula speċifikament għall-ispazju spacey ta' spazju kreattiv, jiġifieri tajjeb nsemmu li jekk sura ikompli jekk ikun hemm ġenerazzjoni oħra ta' pupi, it-tip ta' wirja tinbidel, ma tibqax l-istess, in-narrattiva tkompli. Issa, f'dan il-kontest tal-ispazju f'dak li jgħidu l-spazju kreattiv u anka kif inaqdu il-pupi flimkien, l-esperjenza kollha isa kienet tinbena bejn kamra u oħra, ġifieri kien hemm narrattiva li anka abbażi ta' kif inhu qasam l-ispazju, l-esperjenza tal-udjenza kienet tinbena minn kamra l-oħra u kull kamra kellha tema differenti, sinifikanti, ma fl-istess ħin kienu koll jorbtu ma' xulxin. Ġifieri kien hemm l-ewwel niftakar l-ewwel kamra kienet xi ħaġa naqra iktar spiritwali, dak li konna ngħidulu ċ-ċimiterju,
Mbagħad iktar ma tersaq il-ġew ovvjament iktar qed tavviċina ruħek mal-pupi, iktar qed issir tafhom allura l-aħħar kamra ma stajtx ma nagħmilx l-iktar pupi li kif rajthom xebbaħthom bażikament, ġifieri literalment tant kont nemmen il-fatt li dawn il-pupi forsi xi kultant in-nies jgħidu li ma nafx forsi dħalt wisq fih il-proġett, forsi ssir wisq bib mal-pupi ma kien hemm punt anke bdejt nitkellem magħhom biex nirraġuna naqra xi qed jgħidu mbagħad qed nisma' lil Glenn, lil Lori u lil Claire tipo fid-diskussjonijiet. Imma bil-fors l-aħħar kamra kellha tkun naqra iktar fejn il-pupi saru ħbieb. Issa l-istereotipi jidħlu kemm anka minn dan lat fejn il-pupi literalment kif jidru inti ħad tassimilhom ma' xi ħaġa partikolari. Kif ukoll jiena dejjem xtaqt li l-wirja tkun tiġbor fiha il-vuċi tal-persuni kollha li kienu involuti tul il-proġett. Jiġifieri iddiżinjajt il-wirja, alright, kien hemm il-pupi u l-pupi kienu dejjem l-starting point ta' kollox. Però ovvjament kont qed nisma' l-interpretazzjonijiet ta' Claire, kont avolja mhux l-istejjer actually kienu lesti wkoll meta ddiżinjajt il-wirja, ġifieri kelli wkoll l-input ta' Claire abbażi ta' x'ħolqoti bħala dinja tal-pupi relatata mal-pupi fil-ktieb. U wkoll kien hemm Matthew Gallia li għamel soundscape li as such Matthew irrisponda għat-temi li ħloq tal-kull, ġifieri daw kien hemm proċessi differenti. Fejn jiena u Claire ħloqna żewġ dinjiet, Matthew irrisponda għad-dinja li kienet u għan-narrattiva li kienet magħmula għal-wirja. U dak kien aspett importanti għax dejjem meta kont nimmaġina l-wirja anke minn meta bdejna niddiskutu il-fejn ħatmur, x'tip ta' wirja ħatkun, li l-aħjar spazju għaliha, li l-aħjar spazju għat-tip ta' pupi li ħloqna u għall-esperjenza li xtaqna, dejjem immaġinajt is-sound. Ovvjament konna tkellimna Glenn u Lori flimkien ukoll u kulħadd qisu kien hemm qbil li b'xi mod jew ieħor kien hemm bżonn ta' sound li qed jaqgħad il-kmamar kollha flimkien bażikament biex issir esperjenza waħda. Saqtejtni mistoqsija oħra wkoll. Forsi dwar il-komunitajiet. Il-komunitajiet, eżatt. Il-komunitajiet, as such kull kamra kellha komunità differenti. L-ewwel kamra kienet kifet naqra iktar spiritwali u spikkat iktar il-sens ta' komunità fejn il-pupi saru iktar ħbieb mal-udjenza, ġifieri fl-aħħar kamra. Fit-tielet kamra kien hemm dawk li konna jew kont ngħidulhom l-idoli. Kien hemm idoli kemm ħsiena kif ukoll tajbin. Ovvjament anke f'soċjetà normali, s-soċjetà tkun xi tkun, tista' tkun soċjetà ta' annimali. Dejjem hemm il-ħażen u dejjem hemm it-tajjeb, jiġifieri u dejjem hemm taħlita ta' affarijiet differenti, ta' karattri differenti. U dawn il-karattri xtaqtom ukoll joħorġu fil-wirja. Ovvjament żammejnija anke miftuħa għall-interpretazzjoni, ġifieri kien pjuttost interessanti anke tul il-wirja il-feedback tan-nies u tal-udjenza li qalulna l din interpretajta b'dan il-mod, din interpretajta b'dan il-mod. U dik komplet iżżid man-narrattivi kollha differenti li sa ċertu punt tipo kif jiġri dejjem u kif tajjeb li jiġri tipo iżidu mal-esperjenza kollha tal-wirja. Claire, biex inkomplu mal-element tal-kunċett, nixtieq inkun naf kif daw il-pupi nibtu fik dil-poeżija kollha. Da xogħol personali u nħoss li forsi għax mara imma meta smajtek ma nistax naqaf ngħidlek kif sammartni.
Marufa xogħol li kollu l-mara fiċ-ċentru tiegħu, jiġifieri xogħol feminist, imma mhux daqshekk nazzar ngħid. Għala tgħidilna naqax anqal din l-evoluzzjoni fik bħala kittieba? Vera dejjem nikteb fuq in-nisa, jew ħanajdu għal dan l-aħħar ftit snin provajt nesplora aktar vuċijiet differenti ta' nisa differenti. U f'dan iktar milli nisa biss sejjaħlu feminist kemm trid fis-sens imma vera huwa l-iktar xogħol personali li jien qatt ktibt. Anka x'ġie f'mument f'ħajti fejn tħares lejn ċertu deċiżjoni li tkun ħadd fil-passat. Sewwa ġifieri waħda mill-iktar deċiżjonijiet importanti li ħadd f'ħajti qabel ma żewwiġt kienet li ma rridx tfal. Mbagħad jgħaddi żmien u tiġi f'mument fejn taf li ġismek ma jistax ikollu iktar tfal. U allura tibda tistaqsi mela id-deċiżjoni li ħadd 15 sena ilu kienet deċiżjoni tajba ħajjiddispjaċini b'dik id-deċiżjoni li ħadd. U hemm xhur li din hija waħda mill-mistoqsijiet li ħafna nisa jistaqsu. U fl-aħħar mill-aħħar ukoll ħafna nisa jistaqsu jekk ħadux id-deċiżjoni tajba meta jkollhom it-tfal. Sewwa jew meta jkollhom it-tfal jirrealizzaw li ma kienx deċiżjoni tajba fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri u ġifieri dawn il-pupi mela ġew f'dan il-mument ta' ħajti. Allura ma nafx nista' ngħid adottajthom kollha, saru kollha it-tfal tiegħi, u jew b'xi mod saru kollha mill-ħbieb tiegħi wkoll, it-tfal tiegħi, nisa l-oħra, sħabi li ħadu deċiżjonijiet differenti f'ħajjithom. Kulħadd jagħmel l-iżbalji, kulħadd jirrealizza li ħadd deċiżjoni tajba jew le. U naturalment il-ħajja tibqa' għaddejja. Almenu permezz tal-arti u fil-każ tiegħi permezz tal-kidba stajt nesplora iktar u vera nidħol fil-fond ta' din il-ħaġa. U fil-fatt dawn il-kidbiet jitkellmu ħafna dwar l-om li ma saritx l-om li saret u ma xtaqitx, l-om li qatt ma seta' jkollha tfal, l-om li waqgħu it-tfal f'ħoġora ma kienx taf tagħmel bihom, l-om li spiċċawla l-pupi fuq il-ħoġor tiegħu ramietom. U provajt tifhem verament nesplora ħafna dit-tema minn ħafna angoli differenti. Imma parti hekk, Elis semmet il-komunitajiet jew is-soċjetà, Elis isejħilhom komunitajiet u jinsejjaħtilha belt. Qed ngħidu l-istess ħaġa bi kliem differenti fil-verità. Ġifieri dan il-ktieb fl-aħħar mill-aħħar mbagħad fih hemm belt sħiħa ta' pupi. U l-pupi jirrappreżentaw nisa u liet differenti f'soċjetà. U wkoll esperjenzi differenti, mumenti, istanti differenti mela għandek il-pupi li jildu n-nies, jew n-nies li jildu l-pupi, jew il-pupi li mhumiex maħbuba, jew il-pupi li huma orfni, il-pupi li jemigraw, il-pupi li ġew traffikati. Saħansitra wkoll il-pupi li ġew maqtula, iċ-ċimiterju tal-pupi semmitu Ellis ukoll, eċetera, eċetera. Ġifieri dak huwa jsu jekk il-ħsieb wara dawn l-istejjer u l-poeżija. Grazzi ħafna tal-li qisam din l-esperjenza magħna, Claire. Il-ktieb imżewaq b'ħafna ritratti bil-poeżiji u traduzzjoni tal-poeżiji. Kif imbena l-ktieb u blim mod għażilt li l-poeżija tiġi wara l-oħra, eżempju? Dajjem fil-fatt ma jmxur li Glenn u Elise jistgħu wkoll iwaqfuni u jitkellmu meta jridu. Ħanibda mir-ritratti Elise, Rachel, għaliex illum magħna vera m'hawnx Lori, imma wkoll m'hawnx Ġola u dawn nofs il-ktieb fl-aħħar mill-aħħar huwa bir-ritratti ta' Ġola li qegħdin flimkien mal-poeżiji jew l-istejjer tiegħi. Naħseb li Ġola għamlet biċċa xogħol vera sabiħa fir-rappreżentazzjoni tagħha tal-pupi b'dawn ir-ritratti. Il-ktieb minn dejjem iddeċidejna li jkun bilingwi, jiġifieri l-ewwel nofs huwa bil-Malti u t-tieni nofs huma traduzzjonijiet ta' Albert Gatt, anke għaliex Lori fl-aħħar mill-aħħar hija Ingliża. U
bla dubju dejjem xtaqet tkun tafx qed nikteb jien fl-aħħar mill-ħarka dwar il-pupi tagħha. Ġifieri. Stajt niddeskrivila x'qed nikteb, imma naħseb meta jkollok it-traduzzjoni sabiħa bħalma jgħid Albert fil-fatt naħseb l-effett huwa aħjar. X'iktar nista' ngħid fuq il-ktieb, il-mod kif għażilthom wara xulxin kif għadlek din hija belt. U allura nibda letteralment bil-prologu fejn qed nistqar li din hija belt ta' pupi, ta' nies pupi, ta' pupi nies, eċetera. U mbagħad ġew l-affarijiet ġew wara xulxin skont kif immaġinajthom jien fil-belt. Bdejna bir-ritwali tagħhom sakemm nispiċċaw biċ-ċimiterju ta' din il-belt stess. Claire, fadlinna ftit minuti, ma nixtieq nistiednek jekk dejjem għandek il-pjaċir taqralna poeżija ċkejkna li forsi tixtieq taqsam magħna. Fil-fatt waħda żgħira. Ħanaqra poeżija li għandha x'taqsam mal-pupi tar-rebbija. Nista' nuri ftit ukoll dawn il-pupi hawnhekk. Jien u int ma naqsmu ebda lingwa oħra li f'dik tar-rebbija. Tiftakar ar-rebbija llum idejna jnaqqu l-wera immaljat, il-freżja fuq xoftejna, jien nidħol fil-biesek twil li tul fuq ġilti, inti s-sof l-wien li jirħilsini, saqajja pellegrinaċ saħdejk, nitkebbu għal-waqt fil-ħoss ta' fjura waħda, toftoq spazji bejn kuxtejja u ħsejjes ħaddejk. Min jaf tibqax tfuħ il-freżja meta r-rebbija tiqdim. Flok weraq ġoxarna l-fdal ta' tribuli ġar, siġar u fjuri bandoħra, il-sinijiet qal, lutri qattar qatran, ġufi battal, et nibża li nitendi ġab dak l-ilma mdardar ilu li qat. Niftakar ar-rebbija llum, niftakar kif kienet, kif qdiemet, niftakar il-kliem, kemm ilu, niftakar li kien. Grazzi ħafna, Claire. Glenn, min irid jakwista l-ktieb, minn fejn xi jrid jagħmel? Il-ktieb jinsab għal-bejħ direttament minn għandna. Forsi li jistat id-dettalji ta' kif jistgħu jikkuntattjawna. Li xtaqt ngħid però kumment żgħir dwar il-kitbiet fil-ktieb. Huwa li huwa ktieb mhux biss tal-poeżija, huwa ktieb ta' stejjer żviluppat mill-bidu sal-aħħar, huwa wkoll ktieb ta' ċerta riflessjonijiet, huwa ktieb li stilistikament mhux biss bħal tematika, ma stilistikament huwa ġdid għal kif nafu l-Claire Azzopardi tas-soltu. Barra minn hekk, però Albert Gatt joħloq univers ieħor, ġifieri jekk Claire ħolqot univers, Albert Gatt joħloq univers ieħor. F'dak is-sens huma literalment żewġ kodba, żewġ dinjiet u ħafna imkejjen mill-istess belt li telqet minnha Claire biex ngħidu hekk. Issa dwar il-bejħ ħatkellimkom. Grazzi Glenn, għax vera spjegajta tajjeb. Le, vera importanti naħseb għaliex dak huwa l-ktieb, le? Elis, ma lajt għajdinna minn fejn nistgħu nakwistaw il-ktieb. Mela, il-ktieb jistgħu jibatulna messaġġ jiffollowjawna fuq Facebook jew fuq Instagram, jistgħu jikkuntattjawna dirett jew lilna individwalment jew inkella għandna l-page ta' Sura kemm fuq Instagram u kemm fuq Facebook, inkella jistgħu jibatulna email fuq info@thekindolsproject.com. U hemmhekk ovvjament ikunu nistgħu nibatulhom id-dettalji għall-ħlas u nibatulhom il-ktieb kemm bil-posta jew inkella wasluh direttament għand dak li jkun. Inħeġġu kulħadd biex jixtri l-ktieb. Tasgur. Grazzi ħafna Claire Azzopardi, Glenn Kalleja u li stonna ta' din l-intervista u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħalhom ġimgħa.